Jibqa' jiddomina l-kaos fil-kwistjoni tal-Bastiment Aquarius illi abbord hemm 629 immigrant fosthom diversi nisa u ħut tqal kif ukoll tfal. Dan hekk kif filwaqt li dawn l-immigranti bdew triqithom lejn Valencia fi Spanja fl-istess waqt għaddejja kontroversja internazzjonali b'argumenti bejn diversi pajjiżi. Fost l-oħrajn l-Italja li rrifjutat lill-immigranti u Franza li kritikat li l-pajjiż immexxi mill-Prim Ministru Giuseppe Conte għal din id-deċiżjoni. Il-President Franċiż Emmanuel Macron saħansitra akkuża lill-Italja b'ċiniżmu u irresponsabbiltà. Għal din il-kritika irrisponda Matteo Salvini, il-Ministru tal-Intern Taljan, li akkuża lil Franza li jridu jilabuha tal-fenomeni iżda fl-istess waqt qal li riċentament irrifjutaw mal-10,000 persuna fosthom ħafna nisa u tfal. Il-kwistjoni eskalat tant li l-Ministeru għall-Affarijiet Barranin tal-Italja kellu jsejjaħ lill ambaxxatur Franċiż għall-laqgħa. L-Aquarius mistenni jasal fi Spanja fi tmiem il-ġimgħa waqt li sadattant f'Katania wasal il-Bastiment nafali Diċotti li abbord għandu 932 immigranti ieħor. Minn dawn, 4 nisa tqal diġà ttieħdu fi sptarijiet f'Palermo u f'Agrigento sabiex jingħataw assistenza medika, filwaqt li tifel żgħir ukoll qed jingħata l-kura mit-tobba Taljani. Sfortunatament hemm ukoll żewġ katavri. Sadattant it-tlieta l-President ta' Malta Sqallija indirizzat l-Assembleja fi Sqallija fl-eqqel ta' din il-kriżi tal-immigrazzjoni. Hawn spikka l-aġir tal-membri tal-Movimento 5 Stelle li mal-bidu tad-diskors tagħha telqu l-barra b'sinjal ta' protesta. Fid-dawl ta' dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija esprima solidarjetà mal-President ta' Malta. F'messaġġ fuq Twitter iddikjara li l-interess nazzjonali jiġi l-ewwel qabel kollox u qal li billi wieħed jitlaq il-barra ma jsolvix il-kriżi tal-immigrazzjoni.